Għajnejn id-dinja fuq is-suspettat ewlieni Anders Behring Breivik, in-Norveġiż ta' twemmin lemini estrem li qatel total ta' 76 persuna fil-gżira ta' Utøya u fil-kapitali Norveġiża Oslo. Il-ġurnata li fiha tressaq il-qorti bdiet b'minuta ta' silenzju fil-kapitali Norveġiża. Eluf ta' persuni fosthom qraba, ħaddiema ta' salvataġġ u politiċi inġabru fil-kapitali biex jagħtu ġieħ lill-vittmi. Madwar siegħa u nofs wara għal-ħabta ta' satejn neqsin kwart ta' wara nofsinhar, Anders Behring Breivik wasal l-qorti permezz ta' konvoj. Is-smigħ li sar fil-magħluq beda fis-satej u kwart u spiċċa 20 minuta wara. Id-deċiżjoni tal-imħallef Kim Haiger tħabbret tal-ħabta ta' 3 kwart waqt konferenza tal-aħbarijiet. Fil-waqt li jirrifjuta li jagħti l-pubbliċità li rid Breivik huwa qal li l-akkużat se jinżamm arrestat għal 8 ġimgħat, 4 ġimgħat minnhom f'iżolament. L-imħallef qal li Breivik ammetta li wettaq l-attakki iżda ċaħat li huwa ħati. Huwa qal li rid jagħmel hekk biex isalva lin-Norveġja u lill-Ewropa tal-Lvant mill-Marxiżmu kulturali. Breivik akkuża wkoll il-Partit Laburista Norveġiż li daħħal qatt kbir ta' Musulmani fil-pajjiż u kien għalhekk li rid jgħaddi lill-partit minn telfa kbira biex ma jibqax jippermetti dan l-influss. Huwa qal li wara dan l-attakk hemm persuni oħra involuti. Intant f'konferenza konġunta wara laqgħa tal-Kunsill tas-Sigurtà Nazzjonali Ingliż, il-Prim Ministru Ingliż David Cameron u l-Prim Ministru Spanjol José Luis Rodríguez Zapatero taw il-kondoljanzi tagħhom lill-familji tal-vittmi. Tard mal-ġurnata f'konferenza tal-aħbarijiet oħra, il-Pulizija rrevedit l-isfel lat ta' vittmi u bekk issa it-total ilaħħa is-76. Fi żviluppi oħra mid-djarju tiegħu ta' 1500 paġna ħareġ li f'Novembru tal-2010 Breivik xtara xi splussivi mill-Polonja. Madankollu il-forzi tas-sigurtà Pollakka qalu li l-prodotti kienu aċċessibbli u legali. Anders Behring Breivik se jinżamm arrestat sa 22 ta' Awwissu. Rapporti fuq il-mezzi tax-xandir Norveġiżi qed jgħidu li Breivik kien fuq il-lista tal-Pulizija sa minn Marzu li għadda.